Huma erba l-kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u ġemat wara li sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn kap ġdid kien biss deputat wieħed mill-grupp parlamentari li tefa' ismu. Fil-fatt baqa' biss Chris Said l-uniku deputat li tefa' ismu biex imexxi l-Partit Nazzjonalista, b'deputati oħra bħal Claudio Grech u Martes Portelli jagħmluha ċara li kienu mħeġġa u ma kinux lesti jikkontestaw. Roberta Metsola baqgħet tirrifjuta żal-aħħar u f'mument ta' pressjoni biex titfa' l-kandidatura tagħha, Metsola tefet ritratt mat-tarbija tagħha fuq Facebook u indikat li trid tiffoka l-isforzi tagħha hemmhekk. Fil-fatt, is-sorpriża ma kienitx Roberta Metsola iżda Frank Portelli, l-eks deputat u president tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ġurnata iddeċida li jkun parti minn din it-tellieqa għall-kap. Kif mistenni tefa' nomina tiegħu Alex Perici Kalaxxone li f'konferenza tal-aħbarijiet spikka għal mod kif ħarab milli jwieġeb dwar suġġett importanti. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Naħdmu, inwettqu, nikkonvinċu, l-avukat Perici Kalaxxone qal li ma kienx elett fl-aħħar elezzjoni ġenerali għax il-kandidatura tiegħu ħabtet mal-ħidma tiegħu biex il-Partit Nazzjonalista jagħmel kampanja elettorali li tkun iffinanzjata b'mod tajjeb. Meta mistoqsi x'irwol se jkollha d-deputat Marlin Farrugia f'Partit Nazzjonalista mmexxi minnu, Perici Kalaxxone qal li wieħed għad irid jara u din id-diskussjoni interna li trid issir mill-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Biex sal-aħħar tal-konferenza tal-aħbarijiet tiegħu baqa' ma kienx ċar x'tip ta' koalizzjoni jew kollaborazzjoni iritu. Bħal Adrian Delija li tefa' nomina fl-ewwel jum u wkoll mhuwiex deputat u Perici Kalaxxone qal li għaddejjin diskussjonijiet biex xi ħadd iċedilu s-siġġu parlamentari jekk ikun elettu, iżda qal li mhux etiku jikkummenta fuqu.